Dorian, Albert, Mark u Steve huma 4 kayakers li se jkunu qed jaqtfu minn Malta l Sqallija fil-kajak tagħhom biex jinġabru fondi Briss l-Inspire. L4 kayakers se jkunu qed jaqtfu bejn iż-żewġ gżejjer b'Dorian u Albert imbagħad se jkomplu jduru port madwar il-Gżira Sikula. Fil-fatt huma mistennija jagħmlu 25 ġurnata iduru mal-Gżira Taljana. Ma' Net News John Bartolo mill-Fondazzjoni Inspire spjega aktar dwar din l-attività. Kayak for Charity kienet magħmula purament biex taqqas li il-hobby ta' Dorian u ta' Albert li hija avventura bil-kajak, okay? U rridu jagħmlu tajjeb minnu di l-avventura li jħobbu jesperjenzaw flimkien. So this year iddeċidew li jagħmluha għall-Inspire Foundation. Il-fondi miġbura mistennija jintużaw biex jinxtara apparat li jintuża mill-Inspire li taħdem biex tinkludi fis-soċjetà lil persuni b'diżabbiltajiet varji. Inspire l-ewwel ħaġa il-mission statement tagħna waħda mill-iktar kliem li nħobb nuża u nieħu mill-mission statement tagħna hija inklużjoni, okay? Fejn aħna l-fokus tagħna huwa dejjem biex ninkludu kemm jista' jkun nies fis-soċjetà li għandhom jew diżabilitajiet differenti u nixtiequ l-pjan tagħna huwa li anke nifirxu l-għajnuna tagħna lejn anke setturi oħra fis-soċjetà mhux biss b'diżabilitajiet. Mistoqsi fiex se jintużaw il-fondi li mistennija jinġabru minn Kayak for Charity, Bartolo spjega li l-fondazzjoni bħal Inspire ikollha spejjeż kbar regolari, iżda wkoll spejjeż ta' apparat li jinqalgħu minn żmien għal żmien. Bħal pereżempju dan l-aħħar inkiser siġġu speċjali li jintuża biex iniżżel persuni b'diżabilità fil-pool. Da siġġu minn dil-fundraising żgur irid terġgħu nixtruh u nerġgħu ninstallawh ħalli jkun qiegħed hemmhekk ħalli nagħtu l-aħjar servizz possibbli klijenti tagħna. Kayak for Charity tibda kmieni sibt filgħodu bil-qaddifa mistennija jaqtfu b'kollox madwar 1000 kilometru.